F'dak iż-żmien, is-Sultan Erodi sema b'Ġesù għax ismu kien sar magħruf u xi wħud bdew jgħidu Ġwanni l-Battista qam mill-imwiet minħabba f'hekk li s-setat tal-mirakli qegħdin jaħdmu fih. Imma oħrajn bdew jgħidu dan Elija u oħrajn profeta bħal wieħed mill-profeti l-oħra. Iżda Erodi meta sema bih qal Ġwanni l-Battista li jien qtajtlu rasu u qam mill-mewt. Għax kien Erodi stess li bat jarresta lil Ġwanni u qaflu fil-ħabs minħabba Erodja mart ħuħ Filippu billi kien issewwiġa hu. Għax Ġwanni lil Erodi kien jgħidlu ma tistax iżomma int il-mara ta' ħuk. Għalhekk Erodja saret tobodu u kienet trid toqtlu imma ma kinitx tista' għax Erodi li kien jaf x'raġel tajjeb u qaddis kien Ġwanni kien jibża minnu u kien iħarsu mill-lawġ u kien iħobb joqgħod jisimgħu għad li kien jibqa' mħasseb ħafna wara li jisimgħu. Mela wasal jum tajjeb meta Erodi għalaq sninu u għamel ikla lill-kbarat tiegħu, lill-fizzjali l-għolja u lill-aqwa nies tal-Galilija. Bint Erodja daħlet tisfen u għoġbot lill-Erodi u lill-mistednin tiegħu. Is-Sultan qal lit-tfajla itlobni kull ma trid u jien natik kull ma titlobni. U qalilha u ħalfilha titlobni x'titlobni kollox natik imqar nofs is-saltna tiegħi. Dik ħarġet u marret tistaqsi lill-omma tgħid x'nitolbu. Ras Ġwanni l-Battista wieġbitha dik. Malajr reġgħet daħlet taġġel quddiem is-Sultan talbitu u qaltlu irridek issa stess tagħtini ras Ġwanni l-Battista fuq platt. Tnikket għall-aħħar is-Sultan iżda minħabba l-ġurament u l-mistednin ma rridx jerġa' lura mill-kelma li ta'. Malajr is-Sultan bat soldat minn ta' madwaru u ordnalu li jġibulu rasu. Dak mar u qatalu rasu fil-ħabs. Imbagħad ġiba fuq platt u talet tfajla u tfajla marret tagħta lill-omma. Meta d-dixxipli tiegħu semgħu b'dan, ħadu l-ġisem tiegħu u difnuh ġo qabar. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. X'ħeġġeġ il-kuraġġ u d-żelu tal-martri. Huma ħabbew lill-Alla u l-verità tiegħu aktar minn ħajjithom stess. Biex wieħed jagħti xhieda għall-verità, mod speċjali dik tal-Vanġelu, ħafna drabi irid iħallas prezz għoli. Ejja nieħdu l-profeti. Kollha sofrew abbużi u ħafna minnhom ġew maqtula. Erodi, minkejja li donnu ma kienx ċert għandux joqtol lil Ġwanni jew le, kien bniedem li kellu l-kuxjenza tniġżu. Meta sema bil-fama ta' Ġesù, hu issapona li Ġwanni l-Battista li hu kien qatalu rasu kien reġa' qam mill-imwiet. Sfortunatament, għal Erodi ma rnexxilux jeħles mid-dnub billi ħeles mir-raġel li kien jakkużah bl-istess dnub. Erodi kien raġel dajjef u kien jieħu deċiżjonijiet qawwija fuq affarijiet ħżiena meta fl-istess waqt kien jaf x'inhu tajjeb. Din it-tip ta' attitudni kienet turi djufija u kemm kien beżżieħ. Inti lest li tixed għal Ġesù u għal verità u s-sewwa tiegħu minkejja li dan ifisser jew oppożizzjoni minn dawk ta' madwarek
jew li jkollok tħalli xi dnub għażiż għalik u titgħallem tgħix mingħajru? Kemm il-darba l-Mulej ġibidlek l-attenzjoni fuq id-dnub tiegħek permezz tal-profeti li hemm fostok illum, u inti forsi ħassejt il-kuxjenza tnigżek imma m'għamilt xejn dwarha. Għasfur marbut b'ħabel jew b'ħajta xorta waħda mhux ħieles biex itir. Bl-istess mod, jekk wieħed jibqa' jgħix fid-dnub bla ma jfittex li jinħal minnu, dan id-dnub, kbir jew żgħir, ser jibqa' jżommu l-sir. Mulej, għatini kuxjenza sensittiva u qawwija ħalli nkun nista' naraf il-ħażen għal dak li hu u nindem mill-mod kif offendejtek. Enni nażel dak li hu tajjeb u nwarrab il-ħażin li hu kontrarju għar-rieda mqazza tiegħek. U enni naħdem għal qdusija tiegħi u tal-oħrajn ħalli nkun noġbok f'kollox. Amen.